Il-mistieden fl-ewwel intervista. Waqt intervista online fuq is-sit tal-Gazzetta Malta Today li saret mill-ġurnalist veteran Reno Buġejja, il-kap nazzjonalista Bernard Grech ikkonferma li ma jrid jipproponi xejn għall-pajjiż. Waqt pandemija l-kap tal-Oppożizzjoni qal li jkun iblaħ jekk jipproponi xi ħaġa għal Malta. Irrid inkun iblaħ illi jien nipproponi noħroġ hemm barra dak kollu illi jien nixtieq inbiddel jien f'dal pajjiż. Waqt din l-intervista, Bernard Grech qal kif pajjiżna għandu l-inqas rati ta' dawk li ħaddu tilqim mal-COVID-19. Sokra fid-dinja aħna għandna l-inqas rata ta' rollout ta' vaccine wara l-istatistika. Din id-dikjarazzjoni għamilha fl-istess żmien li ħarġet statistika li pajjiżna jinsab fit-tieni post wara d-Danimarka fl-ammont ta' nies li diġà laqqam kontra l-COVID-19. Dan apparti li l-gvern qal li sa nhar it-tnejn li ġej se jkun laqqam kważi triplu tal-medja Ewropea. Fl-intervista, Bernard Grech faħħar id-deputati li għandu miegħu u qal li dawn jagħmlu nur lil pajjiżna. B'ħafna minnhom huma ta' żmien Gonsipien, iż-żmien li Malta kienet poġġiet fi proċedura ta' defiċit eċċessiv. Grech kien mistoqsi wkoll dwar il-kritika bla rażan tiegħu għal proċedura parlamentari li ntużat ukoll għalih u għal taqablu biex daħlu fil-Parlament. Huwa ftaħar li ġielet mit-tesserati bil-preżentatur jiġbidlu l-attenzjoni. Fuq ir-rieda ta' dak li rridu t-tesserati. Imma t-tesserati mhux l-elettorat. Imma t-tesserati mhux l-elettorat. Dwar il-fatt li mit-jum mindu laħaq kap għadu laqqas ħad deċiżjoni u ħatar ix-shadow cabinet, Bernard Grech kien qabad jgħid żewġ affarijiet differenti f'tem ta' ftit sekondi fl-istess intervista. Jiena kelli ma lesti, qegħdin hemmhekk. Ġifieri l-intenzjoni tagħmel shadow hemm kienet. Mhux bil-forsi rid ikollok intenzjoni li tagħmel kelliem. Bernard Grech ħassu skomdu jitkellem dwar il-fatt li kampanja kontra dħul tad-divorzju u dwar l-emendi l-ġodda preżentati biex tiqsar it-triq għall-kisba tad-divorzju. Bil-kap tal-Oppożizzjoni infex jattakka lill-Prim Ministru Robert Abela illi jagħmel xi ħaġa, alright, gimmick. Bħalma qal il-ħadd li għadda, Bernard Grech reġa' insista li l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija kellu jafżaħ dwar id-donazzjoni ta' €9,000,000 li ppreżenta f'isem kumpanija lid-Dar tal-Providenza. Bħala ovvjament wieħed mill-grupp parlamentari ħassejt u naħseb taqbel miegħi int ukoll illi għandu jkun informat il-kap dwar dak li wieħed beħsibu jagħmel. Meta mistoqsi minn Reno Buġejja dwar riżenji u nies li ġew imwarba fil-Partit Nazzjonalista minn du laħaq kap, Bernard Grech imbagħad fixkel għax wieħed minnhom li nata l-ġemp jiġu wieħed mid-deputati li l-lealtà tiegħu dejjem kienet li Adrian Delija. Veru li kien hemm nies li ġew mwarba minn ċerti pożizzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista, fosthom Mario Gallia pereżempju. Mario Gallia kien jaħdem saħaq nitkellmu fuq persuni privati ġifieri hawnhekk ukoll. Lejn tmiem l-intervista imbagħad waqgħet il-maskra. Dan hekk kif meta ġie żvelat li Jason Azzopardi ħa kamra lussuża b'xejn imħallsa mill-grupp ta' Jurgen Fenech, Bernard Grech kien ordna lid-deputati tiegħu jiddikjaraw x'ħadu iżda f'din l-intervista ħareġ li dak li talab il-kap se jinżamm mistur. Direzzjonijiet li jingħataw mill-partit dak ma jkunux pubbliċi u allura jibqgħu trattati. M'għaliex mhux pubbliċi, jiena rridu trasparenza fil-politika. Imma id-direzzjoni li nagħti jiena jew li jagħti kap ta' qabli jew kellha kap ta' qabel lill-grupp parlamentari huma affarijiet li jiġu diskussi fil-grupp parlamentari. Għaliex isiru bil-ħabib dal-affarijiet, dawn ikunu magħrufin. Għalfejn